L-ilma fokajnieh fuq l-eruq biex inkabru s-siġra. Din kienet il-metafora li uża l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna biex fetaħ laqa ta' konsultazzjoni dwar il-budget. Metafora użata biex jiddiskrivi l-pjan tal-Gvern li wassal għal tant tkabbir ekonomiku. It-tema magħżula l-budget 2016 hija inwasslu il-viżjoni tagħna u l-Ministru qal li l-mod kif qed jimxi l-Gvern qed iġib fix-xejn dak kollu li ħadd ieħor beda jbeżża bih f'direzzjoni ġenerali. Spjega kif il-budget li jmiss se jkun qed jgħin lil dawk l-iktar fil-bżonn għalkemm għamilha ċara li l-Gvern ma jridx joħloq dipendenzi u għalhekk se tibqa' l-enfasi fuq dawk li jridu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fost il-mistoqsijiet li qajjem il-pubbliku kien hemm dik dwar inġustizzji li fl-modi saru ma' dawk magħrufa bħala ħaddiema tal-korpi. Il-Ministru Scicluna qal li f'dan il-każ hemm wieda li se tkun qed tinżamm fl-istess ħin il-Gvern ikun qed jenalizza kif jista' jsewwi diversi inġustizzji bħalma għamel fl-aħħar sentejn u nofs. Ma naqsitx domanda dwar il-fatt li barra l-25% tnaqqis għal kontijiet tad-dawl u l-ilma li diġà kien hemm, issa l-kap tal-Oppożizzjoni qed jitlob għal 30% oħra. Edward Scicluna fakkar kif matul il-kampanja elettorali Busuttil kien iddeskriva r-roħs bħala Alice in Wonderland u kien jistaqsi minn fejn se jiġu l-flus għat-traħis li fi kliemu ma setax isir. Għal-mistoqsija dwar il-faqar, il-Ministru Scicluna stqar li għall-ewwel darba f'10 snin naqas il-persentaġġ ta' dawk fil-faqar, għalkemm irrimarka li għad fadal xi jsir sostna li din hija xi ħaġa pożittiva. F'dan il-każ bħal f'bosta mistoqsijiet oħra, il-Ministru Scicluna għamel referenza għal diversi pjani li għandu l-Gvern u li fi kliemu qegħdin imexxu lil dan il-pajjiż il-qudiem. Pjaċir tiegħi jiena ħadt gost ħafna bil-mistoqsijiet, kienu diretti u bħalma qegħdin taraw il-Gvern miexi bil-pjan tiegħu. Jaf x'inhu jagħmel, konfidenti taraw il-Prim Ministru wiċċu dik il-konfidenza, il-Kabinett miegħu, mhux ċertu arroganza, imma bil-sodisfazzjoni hemm ġew li meta tajt mhix intajjeb.